Id-Deputat Laburista u kontestant tat-tmexxija tal-Partit fl-elezzjoni tas-Sibt li ġej Robert Abela qed jallega tbagħbis qabel l-elezzjoni. Skont It-Times, Abela preżenta talment formali lill-Partit Laburista wara li lejliet l-ewwel tas-sena fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun, inċident partikolari qajjem suspett li kien qed isir abbuż minn nies impjegati fil-Ministeru ta' Chris Fern, il-kandidat rivali tiegħu f'din it-tellieqa. Mill-ilment jirriżulta li dakinhar uffiċċju fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista issakkar għall-ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar. Fl-uffiċċju l-impjegati tal-Ministru tas-Saħħa kienu allegatament qegħdin idaħħlu dettalji ta' madwar 200 partitarju li kienu naqsu li jħallsu t-tessera fil-ħin u għaldaqstant ma kinux eliġibbli biex jivvotaw nhar is-Sibt. L-allegazzjoni hi li dan kien qed isir biex ikun żgurat li dawn il-partitarji ikunu jistgħu jivvotaw. Nies mill-Labour li tkellmu mal-ġurnal Times of Malta qalu li skont huma din mhix storja kbira. Is-Sibt li ġej it-tesserati kollha tal-Partit Laburista għandhom dritt jivvotaw biex jażlu bejn id-Deputat Mexxej tal-Partit Chris Fern u l-konsulent ta' Joseph Muscat id-Deputat Robert Abela bħala l-mexxej il-ġdid tal-Partit Laburista f'votazzjoni l-mistennija sseħħ f'diversi każini tal-partit u postijiet oħra, bir-riżultat mistenni li jkun magħruf kmieni il-ħadd filgħodu. Dan l-ilment ta' Robert Abela dwar tbagħbis fil-voti għajjem dubji dwar jekk dan kienx inċident iżolat jew kienx hemm aktar abbużi simili fil-jiem li għaddew. Robert Abela qal li l-partitari ma jistħoqilhomx proċess imbabas u deskriva dan l-inċident bħala attentat biex ikun kompromess il-proċess kollu. Abela qal li kien sar ftehim dwar il-proċess bejn iż-żewġ partijiet, iżda issa xi ħadd mhux kuntent bin-numri. Din is-sitwazzjoni toħodna lura għall-aħħar tellieqa tmexxija tal-Partit Laburista meta kien propju missier l-istess Abela, George Abela, li kien qed jikkontesta kontra Joseph Muscat tat-tmexxija u li kien għamel allegazzjonijiet simili ħafna dwar tbagħbis. Elezzjoni li George Abela tilef hekk kif kiseb biss ftit inqas minn 34% tal-voti.